importanti għal-ħajbenis kif irna xilhom jelbu li l-sajrins kif ukoll iżommu postom fil-quċċata tal-klassifika. L-evolazzjoni tal-partita waslet wara biss 6 minuti lob meta Fernando Brando ipprova jikkonkluda minn pożizzjoni angulata biex xutti jew jispiċċa barra. Mal-14 minuta ħajbenis marru fil-vantaġġ meta ħarba ta' Taylor baqa' javvanza ballun lejn in-nofs fejn sab li l-De Gabriel waħdu li mill-viċin ikkonkluda fix-xibka wara De Bono. 3 minuti wara ħajbenis jirdu pjaw meta faul tal-kapten ta' Sajrins Adrian Borch ftar fil-kaxxa fuq Taylor bireferi Stefan Paċ jindika faul mill-11 metru fejn ikun is-solitu Jake Grek li tefa' il-ballun fir-rokna ta' xibka. Mimlewel taqsima Sajrins xejn ħajbenis 2. L-ewwel azzjoni tat-tieni taqsima waslet ma' 60 minuta lob meta friki għat-tim ta' Sajrins l-inkariga minnu kemm arrid bil-ballun jispiċċa barra. U ma' 63 minuta ir-referi Stefan Paċ juri it-tieni karta safra segwita mill-karta ħamra lil plejer ta' ħajbenis Rafael Dos Anjos biex wara bosta protesti kif ukoll konsultazzjoni mal-uffiċjala preżenti fil-logħba dawwar id-deċiżjoni bil-karta safra tiġi murija lil Artiles. 77 minuta u Sajrins ifallu ċans li jinaqsu d-distak meta ballun għand Gavrila li waħdu qudiem l-asta jikkonkluda barra. 5 minuti wara l-istess Gavrila din id-darba ma jfallix meta krosta jfjong bid-difiża ta' ħajbenin stonqos milli twarra bil-ballun li spiċċa għand Gavrila u mill-viċin ikkonkluda fix-xibka. 85 minuta u ħajbenins jagħmlu ċert mit 3 punti meta frikik ta' Artiles ballun fuq ras Domoro li ttefa il-ballun fix-xibka. Riżultat finali Sajrins 1 ħajbenins 3. Ikkontrolla din il-partita referi Stefan Borch bil-plejer tal-logħba jiġi mażul li plejer ta' ħajbenins Tajlin Aldama.